Fil-preżent, madwar 1 miljun persuna fl-Ewropa għandhom bżonn operazzjonijiet ta' hip replacement, numru li mistenni jkompli jiżdied fis-snin li ġejjin hekk kif il-popolazzjoni dejjem qed tixjieh. Wieħed mill-kriterji kruċjali biex din l-operazzjoni tkun ta' suċċess hija li l-implants ikunu kompatibbli mal-ġisem uman biex jitnaqqas ir-riskju ta' infezzjoni u komplikazzjonijiet serji. Kien għalhekk li Antonino Mazzonello, student gradwat mill-Università ta' Malta, għamel studju biex identifika materjal li jwassal biex l-impjanti użati jiservu għal-iktar snin. F'dan l-istudju tagħna, f'dan il-proġett tagħna rajna studjajna mod ta' kif nistgħu intawlu iż-żmien ta' hip implants fil-ġisem uman. U studjajna tip ta' coatings, eżattament ceramic coatings, fejn dawn huma coatings u tip ta' materjal jibes ħafna u wkoll resistenti kontra l-korrożività ta' l-insibu fil-ġisem uman. L-istudju juri kif l-impjanti li s-soltu jintużaw huma magħmulin minn tip ta' metall li wara ftit snin jibda jiddegreda. Dan iwassal l-infezzjoni u jirriżulta f'uġieh kbir, għalhekk il-pazjent ikollu jerġa' jgħaddi minn operazzjoni oħra għaliex l-impjant ikun irid jinbidel. Spiegalna għalhekk li l-coatings li studjaw dwarhom jassiguraw li l-bniedem ikun jista' jimxi u jagħmel attività fiżika mingħajr ebda problema filwaqt li jibqgħu kompatibbli mal-ġisem uman għal iktar snin. Dawn il-coatings rajna li għandhom ukoll friction baxxa u dan ifisser li meta l-pazjent ikun qed jimxi jew jagħmel attivitajiet oħra jkun jista' jagħmel dan kollu mingħajr ebda tbatija. U għaldaqstant qed nimmiraw li dawn it-tip ta' coatings jiġu implementati fi kliniċi fejn imbagħad dawn il-coatings jintużaw ġo hip implants bilan li dawn l-implants imbagħad iservu minn tal-inqas 20 sena flok l-10 snin jew il-ftit snin li jiservu bħalissa. Il-pass li jmiss huwa li tiġi konkluża aktar riċerka li se twassal għall-għan ewlieni dak li dawn it-tip ta' coatings jibdew jintużaw fil-kliniċi u sptarijiet f'Malta. Naturalment wieħed mill-passi li jmiss u li impoġġu dawn il-coatings fuq il-hip implants, fuq hip implants reali. Ukoll bħalissa fl-Università ta' Malta timbena hip simulator di bażikament magna li tissimila jew tikkopja il-movimenti li tagħmel il-hip tagħna. Allura wara li neddepositaw dawn il-coatings fuq il-hip implant, qed nimmiraw li nużaw din il-magna sabiex nistudjaw l-imġieba ta' dawn il-coatings. Antonino stqarr li dan l-istudju f'livell ta' masters ma kienx ikun possibbli mingħajr fondi Ewropej. Iva jkolli ngħid li kienu importanti ħafna, dawn il-fondi ħadhom sentejn ilu fih. Fl-2015 taħt l-iskema ta' l-Endeavor Scholarship. Apparti li kelli l-istipendju minn din il-borsa ta' studju, dawn il-fondi kien importanti biex nixtru xi materjali u kimiċi li sfortunatament huma għoljin u li kikun mingħajr dawn il-fondi kienet tkun xi ħaġa ftit diffiċli biex issir.